Ħafna Maltin kienu qed jistennew iċ-ċelebrazzjonijiet ta' sena ġdida fil-belt kapitali ta' pajjiżna bi tradizzjonijiet li konna ngawdu minnhom qabel il-COVID-19. U ma jistax jonqos li fost dawn it-tradizzjonijiet wieħed ifittex b'mod speċjali n-nar tal-ajru. Iżda wara li fl-aħħar jiem kien konfermat li mhux se jkun hemm xogħol pirotekniku minħabba nuqqas ta' fondi, il-Gvern Laburista sab biżżejjed fondi biex jingħataw lid-distrett tal-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo. Meta ġie mistoqsi minn Net News, il-Ministru l-ewwel ikkonfermalna dan in-nuqqas fil-belt. Fl-attività per se tal-Belt Valletta forsi mhux ser ikun hemm. Imbagħad ikkonferma li se jkun hemm nar fid-distrett tiegħu filwaqt li farfar minn responsabilità ta' dan kollu. Mhijiex responsabilità tal-Ministeru tat-Turiżmu li jkun hawn in-nar fil-Belt Valletta. Eluf ta' turisti jiġu ta' kull sena għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet fil-Belt Kapitali. B'ħafna qed iqisu dan in-nuqqas bħala diżappunt għalkemm il-Ministru jaħsibha mod ieħor. Il-Ministeru kollu kemmu biex tkompli tolli dejjem iżjed il-prodott turistiku ta' pajjiżna. Ironikament, waqt żjara li l-Ministru għamel, it-tmexxija ta' waħda mill-lukandi f'pajjiżna qalu kif anke huma se jkollhom in-nar tal-ajru mat-tokki ta' nofs il-lejl, iżda l-Belt Valletta se tkun nieqsa minn dan. Skomdu immens bil-mistoqsijiet, il-Ministru qal li wieħed jista' jmur postijiet oħra biex igawdi. Bil-Belt Valletta tintesa kompletament. Din il-lukanda ser ikun hawn ukoll display li qed tittella mill-lukanda stess, jiġifieri ser ikun hawn diversi options għal min qed igawdi dan l-affarijiet. Kristin Mamo għal Net News.